Il-Gvern permezz tal-Ministeru tat-Turiżmu qed juża numru ta' billboards madwar il-pajjiż biex jiftaħar bil-bajja tal-Balluta li reġgħet saret bir-ramel ġdid. Dan minkejja li 4 ijiem wara li tlesta l-proġett, ir-ramel tagħha reġa' nġar mill-baħar, l-istess kif ġara is-sena l-oħra. Apparti li l-Gvern qed jiftaħar bi proġett li lanqas biss għamluhu għal-issar minn kumpanija privata, Net News jista' jiżvela li r-reklamar qiegħed isir fuq billboards li huma legali. Tantu hekk li ma' dawn il-billboards wieħed isib avviżi ta' infurzar li twaħħlu fl-24 ta' Ġunju li għadda. Il-billboards huma ta' kumpanija li magħha l-Partit Laburista għandu storja twila ta' relazzjoni ta' xogħol. Tantu hekk li dawn l-istess billboards intużaw mill-Partit Laburista matul il-kampanja elettorali li għaddiet. Din il-kumpanija ilha snin twalet taqla multa wara l-oħra minħabba l-legalitajiet marbuta mal-billboards tagħha. Skont il-liġi, il-billboards politiċi huma permessi li jitpoġġew meta tkun risqa kampanja elettorali, iżda suppost jitneħħew wara l-elezzjoni, xi ħaġa li l-Partit Laburista għadu m'għamilx.